Tilet ġimgħat wara l-funeral tal-Papa Franġisku għal darbohra Ruma itħejji biex f'dawn is-sigħat tilqa' ammont kbir ta' pellegrini, kapijiet tal-Istat u ta' gvernijiet minn diversi pajjiżi, fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela li se jattendu din id-darba l-qudiesa li biha se jiġi inawgurat il-pontifikat tal-Papa Iljun 14. L-aħħar aġġornamenti jgħidu li mistennija madwar 250,000 persuna għal din l-inawgurazzjoni. Ċelebrazzjoni li se tkun mimlija riti u simboli bħal palju u ċurket kif se nkunu qegħdin naraw waqt il-qudiesa. Jidher ukoll li fit-tmiem il-qudiesa il-Papa Iljun 14 se jdur għal pinnies permezz tal-Pope Mobil. Tmiem din il-ġimgħa ħabat il-ġublow tal-Fratellanzi. Is-sibt filgħodu 320 fratell minn 17 il-Fratellanza Maltija iltaqgħu għal qudiesa ċelebrata mill-Kardinal Malti Mario Grech fil-Bażilika ta' Santa Maria sopra Minerva. Tkellimna mar-rettur tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe tar-Rabat, Anthony Asa. Ma kienx previst bħalma qed inti, però il-providenza ta' Alla hija kbira u naħseb huwa mument providenzjali ħafna li għal fratellanzi propju li aħna kifet li nagħmlu parti importanti mill-organizzazzjoni tal-Knisja ukoll ninsabu f'dan il-mument storiku fl-inawgurazzjoni tal-pontifikat tal-Papa Iljun 14. Malti li jaf mill-qrib li l-Papa Iljun 14 u Patri Josef Xiberras, postulatur ġenerali tal-Ordini Agostinjan. Patri Josef mhux biss kien mal-Kardinal Robert Francis Prevost ftit sigħat qabel il-konklavi, imma wkoll l-għada li laħaq Papa meta l-Papa mar jitlob fis-Santwarju ta' Genazzano u wkoll f'4 ilu meta il-Papa ġie iżur lil ħutu l-Agostinjani fil-Kurja Ġeneralizzja Agostinjana. Kif għex dawn il-momenti Patri Josef li għal ħafna snin il-Kardinal Robert Francis Prevost kien ħabib tiegħu u issa Papa. Kien hemm mument fejn ikkomunikajna eżatt wara l-elezzjoni ma stennejx li fatt il-messaġġ tiegħi imbeda jimma nafx jekk qatt tara dan il-messaġġ, però u weġibni, min jaf kemm irċieva messaġġi, però apprezzajt ħafna li weġibni. Imbagħad meta ltqajna Genazzano kien mument sabiħ, u mument għalina kien mument li ma tafx kif l-aħjar taġixxi, u għandna għaliex konna on first name basis, speċi, nsejħu xulxin hekk. Però meta taraħ li beż bl-abjad, bl-istatura tiegħu u bir-rwol ġdid tiegħu, u jiena ngħidlek il-verità ħriġt idejja biex naħodlu bidejh kont se nbuslu ċurket. Mbagħad għalli Joseph, ancora non ci siamo salutati per bene u għannaqni. Ftit sigħat qabel il-pontifikat tal-Papa Iljun 14, Patri Josef għallilna li għalih dan mument emozjonanti ħafna li fi ftit sigħat Agostinjan bħalhom se jibda l-pontifikat tiegħu. Staqsejnieh x'jawgura lill-Papa Iljun 14. Li nawguralu l-hawnhekk anke li jipprova jsib mistrieħ. Għax dik naħseb taf tkun wieħed mid-difetti tiegħu hija li jaħdem u jaħdem ħafna. Li mbagħad taf tkun anke skapitu tas-saħħa tiegħu. Li fuq livell uman nawguralu ħafna li jsib anke l-mumenti ta' mistrieħ u ma jitlifx dak li hu l-kwalitajiet umani sbieħ li għandu ta' viċinanza, ta' ekwilibrju, ta' kompassjoni. Patri Josef Xiberras stem billi għallinna li jinsab ċert li l-Papa Iljun 14 se jkun qed jaqdi b'fedeltà massima l-missjoni tiegħu lejn Kristu u lejn il-poplu tal-Alla.